Fil-jiem li għaddew id-deputat nazzjonalista Xarlo Bonnici ssuġġerixxa li lil Franco De Bono il-Partit Nazzjonalista għandu jagħlaqlu l-bieb u jarmilu ċwievet f'qiegħ il-baħar. Fuq il-blog tiegħu Franco De Bono qal li dikjarazzjoni bħal din ma ssirx lanqas mill-aktar prosekutur ħorox fl-aktar reati serji aħseb wara fil-konfront ta' persuna li kull ma għamlet hija li ma mxitx skont il-linja tal-wipp għal raġunijiet validi għal De Bono lil Xarlo Bonnici u appellalu biex jirrattab qalbu. Irrid ikollok altru qalbek xirfa biex titkellem hekk fuq għajrek għal De Bono. Xarlo Bonnici huwa l-assistent parlamentari ta' Wastingat u għandu kariga għolja Mażaren Vassallo. Id-dikjarazzjoni tiegħu għal De Bono hija kiefra u tmur kontra kull spirtu nisrani. Al kontrarju tiegħu għal De Bono, Xarlo Bonnici kemm ilu fil-Parlament m'għamilx proposta waħda ta' sostanza. Laqat naf l-impressjona lil xi ħadd bid-diskorsi tiegħu u lanqas li ħareġ b'xi proposti ta' kalibru għal De Bono. Għalhekk huwa staqsa jekk il-Partit Nazzjonalista tada u ser jinbena fuq nies bħal dawn. Xarlo Bonnici jitkellem bħalli kieku xi paladin tal-lealtà għal De Bono, madankollu huwa fakkar kif kellu jkun l-istess Bonnici illi wara snin sħaħ jaħdem fis-segretarjat privat tal-Wisgalja dan ftit qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet qabad u abbandunah biex jagħmel il-kampanja tiegħu. Dik lealtà, irrimarka De Bono. Franco De Bono qal li bil-kummenti tiegħu Bonnici mhux talli kien żbaljat iżda talli wera kemm huwa żatat għaliex iddeffes fejn ma jisawx u ma jifhimx.